Il-kullana ta' muntanji fl-Italja insibuhom miksija bis-siġar twal tal-arznu, siġar tal-qastan u tal-fagu. Insibu d-dilja u z-żebbuġa fil-widien u l-għoljiet, u fil-ġnub tat-toroq insibu l-warda u l-ġilju bajdani. Bħal dawn is-siġar li taw kien il-bosta, insibu fl-istorja tal-Knisja bosta ordnijiet li ħadnu lil numru ta' persuni reliġjużi li taw ħajjithom fis-servizz ta' Alla. Fil-ħemda tal-Muntanja Appennini, Alla tefa' l-ħarsa ta' jnejh fuq ġilju moħbi fl-għajnejn tad-dinja. Żagħżugħ bl-isem ta' Francesco Possenti, jew kif inhu magħruf aħjar bħala San Gabriel tal-Addolorata. Francesco kien iben Sante Possenti, avukat ta' ħila kbira. Sante kien ġie magħżul bħala gvernatur tal-Umbria ġewwa l-Italja meta dan kellu biss madwar 20 sena. Francesco, Agnese, kienet ġejja minn familja sinjura. Il-koppja Possenti kienet magħrufa sew mhux biss minħabba l-ġid tal-familja, imma wkoll minħabba l-virtujiet kbar li kienu jħaddnu u jgħixu. Francesco kien il-11 il-wild tal-familja u twiled ġewwa Assisi fl-ewwel ta' Marzu tal-1838. Għamduh f'Assisi stess u ingħata l-isem tal-Qaddis li madwar 600 sena qabel kien tammet fl-istess fonti, San Franġisk ta' Assisi. Meta Francesco kellu madwar 4 snin u tilef lil ommu u 4 minn ħutu. Minkejja l-firdiet kbar li ġarrab missieru, Sante Possenti ħass il-ħtieġa li jkompli jżomm responsabiltajiet politiċi kif ukoll jieħu ħsieb lil uliedu. Francesco kien tifel għaqli, iżda fl-ewwel snin ta' ħajtu ftit kienu jidhru l-emejjel ta' qdusija. Kien tifel fuq ruħu, jitilgħu malajr u diżubbidjenti. Meta missieru kien jikkoreġih, araħ wiċċu jibdel il-kuluri u jitlaq il-barra. Kien tifel li joffri sfida b'mod speċjali lill-għalliema tiegħu, iżda kellu qalbu f'idejh. Kien nissel fih imħabba speċjali lejn il-foqra, kwalità li kien wiret mingħand missieru. Kien ta' spiss jistqar mas-seftura tiegħu. Missieri jridna li nagħtu karità, ma nistgħux inwarbu lil fqir għax min jaf jekk aħna xi darba nispiċċawx bħalu wkoll. Kellu kwalitajiet li jġibduk. Kien żagħżugħ ferrieħi u jinżel tajjeb ma' kulħadd. Ħafna kienu jfittxu l-kumpanija tiegħu biex imorru festini, ħarġa bejn il-ħbieb xi ikla tajba u teatrin. Biex iżomm din ir-reputazzjoni, kien qatta sigħat kuljum jara x'se jilbes u jipprepara l-aħjar ħwejjeġ biex joħroġ ma' sħabu. Kien mfittex minn bosta tfajliet. Saħansitra sa lejlet il-jum li fih daħal fil-monasteru huwa kien ħareġ ma' xi wħud minn dawn sħabu u tfajliet. Ġie mlaqqam bħala l-ballerin, iżda mhux isfin biss kien għal qalbu. Bosta drabi kien jingħata partijiet prinċipali f'xi dram. Kien żagħżugħ mimli talenti, tajjeb fl-iskola u simpatiku ma' kulħadd. Fit-tmiem l-istudji tiegħu f'kulleġġ Ġiżwita, Francesco kien ingħata medalja tad-deheb bħala l-aktar student li stinka fl-istudji tiegħu u ġab l-ogħla marki. Bosta kienu dawk li awguraw futur tajjeb lil dan iż-żagħżugħ. Iżda ftit kienu dawk li bdew jissoponu li dan l-istess żagħżugħ kien se jħalli kollox warajh għal ħajja miġbura f'monasteru. Kien fl-1851 meta Francesco beda jmiss mal-ħajja reliġjuża. Wara marda li kienet kważi waslitu sa xifer il-mewt, Francesco wiet li jidħol għal ħajja konsagrata. Imma ftit tal-jiem wara din il-weda kienet taret marriħ. Reġa' ingħata l-ħajja normali tiegħu ta' żagħżugħ. L-istess weda reġa' ġedida meta waqt li kienet jikkaċċja flimkien ma' sħabu, ċomba għaddiet bi żbrix ma' moħħu.
din il-weda li s-sena bosta drabi fil-ġimgħat ta' wara, iżda kellhom ikunu numru ta' avvenimenti familjari li ġabu lil Francesco f'sensieħ. Fl-1853 imut ħuh Lawrenz. Francesco jerġa' jimrat u jitlef fil-loħtu tant favorita Maria Louise bil-marda tal-kolera. Talab li jidħol mas-soċjetà tal-Ġiżwiti, imma żmien beda jurih li ħajtu ma kienieċ għalem. Fl-1856 l-epidemija tal-kolera spiċċat ħesrem. Bosta kienu attribwew dan b'miraklu tal-Verġni Marija. Kien għalhekk li xbija tagħha kienet daret mat-toroq tal-belt u Francesco kien hemm preżenti. Hekk kif din ix-xbija għaddiet minn qudiemu, bħal donnu ħass vuċi turih ix-xewqa biex jidħol għal ħajja konsagrata. Francesco beka biki ta' ferħ u gratitudni lejn il-Verġni Marija. Kien hawn li sar determinat li jidħol passjonista. Iżda din l-aħbar ma niżlitx daqshekk tajjeb ma' missieru. Kien se jitlef l-aktar iben għal qalbu, mimli talenti u ħajja. Kien hemm bosta minn ulidu li daħlu għal ħajja reliġjuża jew iżżewġu u marru joqogħdu fi provinċja oħra. Imma ma setax iniżżilha li dan ibnu li tant kien se jġib unur fil-familja kien se jingħata għal ħajja konsagrata wkoll. Kien missieru stess li beda jgħaddih minn toroq ibsa. Bosta drabi kien jgħidlu biex ibiddel id-deċiżjoni tiegħu. Il-ħajja passjonista hija ibsa wisq. Ikel sempliċi, ilbis komdu, dixxiplina stretta. Għaliex ma ssirx djoċeżan. Dik ħajja iktar faċli u tkun tista' toqgħod hawn magħna. Iżda Francesco kien determinat. Ix-xewqa li jaqdi lil Alla u jitqaddes kienet rebħet kull talba u xewqa oħra. Francesco daħal fil-kunvent passjonista bħala novizz f'Settembru tal-1856, nar il-festa ta' Marija Addolorata. Kien hawnhekk li ngħata l-isem ta' Gabriel tal-Addolorata. Dakinhar huwa kiteb dan il-kliem fitra lil missieru. Pa, il-ġurnata fl-aħħar waslet. Is-Sinjur Alla ilu jsejjaħli, imma jien ma tajtux widen u ħallejt li l-nifsi nintilef fid-dinja u l-pjaċiri tagħha. Sallum iżda pa, għadni qatt ma ħassejt fajt il-ferħ li għandi f'qalbi. Kellhom jgħaddu 12 xahar minn mindu daħal fil-kunvent biex Gabriel għamel il-professjoni solenni. Din il-ħajja konsagrata ħabba minn mindu rifes fuq l-adba tal-monasteru. Kien għalhekk li f'Settembru tal-1857 Gabriel wiegħed li jgħix fqir, ubbidjenti, kast u li jxerret id-devozzjoni lejn il-passjoni ta' Sidna Ġesu, ħaġa li kien iġorra fuq sidru kull fejn imur. Fil-monasteru huwa kien jgħix il-ħajja ordinarja ta' passjonista biqdusija u sempliċità. Ħajjithom iddur fuq ħajja ta' talb u studju, xogħol manwali, mixjiet fil-kampanja u rikreazzjoni. Iżda hija ħajja ta' dixxiplina u qrib ta' Alla. Matul il-lejl, f'ħinijiet differenti, il-qassisin passjonisti jqumu biex jagħmlu t-talb ta' sbieħ il-jum u t-talb personali ieħor. Il-ġurnata tibda bis-smieħ tal-quddiesa, kollazzjon ħafif u 3 sigħat ta' studju, qari spiritwali u riflessjonijiet personali fil-kampanja. Hekk tkompli l-ġurnata fil-monasteru, ħin ta' rikreazzjoni, talb fil-kappella bħala komunità u studju fuq livell personali. Din kienet il-ħajja li Gabriel għex għal madwar 6 snin.
ħajtu kienet ikkaratterizzata fi mħabba kbira li kellu lejn Alla u lejn il-Verġni Marija. Darba fost l-oħrajn huwa kien kiteb lil ħuh. Ferħu brida tajba, kull ġurnata tiġi fit-tmiem tagħha. Kemm hija ħaġa sabiħa li wieħed ikollu kuxjenza kwieta li jkun serva lil Alla matul il-ġurnata. Ħajtu mimlija qdusija, Gabriel kien jgħaddija f'ġabra kbira u jaqdi dmiru. Sħabu kull filgħodu kienu jarawh jitlob b'mod devot fil-kappella, jaqdi waqt il-quddies. Min ħin għal ieħor kien jagħmel vista quddiem is-sagrament. Jistudja fil-kwiet fuq il-mejda tiegħu, jimxi fil-kwiet fil-ġnien tal-kunvent u jżomm fommu siket u ma jiftħux għal ħaġa aħjar. B'ħajja sempliċi u mumlija umiltà huwa kompla jirfina dak li Alla kien żejnu bih sa minn età żgħira. Lan tiegħu kien il-perfezzjoni u l-mudell tiegħu kien Kristu kurċifiss. Kellu diversi xewqat personali li jżid fit-talb u s-sagrifiċċji, imma kien jiġi mwissi li l-mod kif jitqaddes huwa flejxin tar-regola li kienet imqiegħda għalih bħala triq żgura l-qdusija. Wieħed minn sħabu kien stqar li Gabriel kien wasal fi stat li fih qatt ma nnutaw imperfezzjoni jew xi nuqqas. Kien mudell żagħżugħ għal sħabu żgħażagħ kif ukoll għal dawk mimlija fl-omur fil-monasteru. Kien għex fqir, għax Kristu kien fqir. Għex ubbidjenti għax Kristu kien ubbidjenti. Għex kast, għax Kristu kien kast. Għex fi mħabba kbira lejn il-Verġni Marija, għax Kristu kien bina. Għex u sofra, għax Kristu sofra. Wara xi snin fil-kunvent, Gabriel beda jmur lura f'saħħtu tant li d-direttur spiritwali tiegħu kien ordnalu biex ma jinżilx għat-talb li jsir matul il-lejl. Kienet l-ubbidjenza li kontra qalbu żammitu jgħix dil-ordni. Minkejja li kien jiġi eżaminat ta' spiss, Gabriel mar mill-ħażin għall-ar. Il-marda tat tuberkolożi kienet ħakmitu sew. Kien ta' spiss isib ruħu jsofri fqieħ ta' sodda. Ħafna minn sħabu kienu jqattaw ħin twil ħdejh, isegwu l-mod qaddis kif kien iħaddan it-tbatija fil-mart. Fuq sidru talab li jżomm ix-xbija ta' Kristu kurċifiss u ta' ommu Marija addolorata. Kien ta' spiss iħares leha u jitloba biħrara biex tkun miegħu fl-aħħar ħinijiet ta' ħajtu. Għajnejh kienu ntlew bidmuh, fħarsa fissata lejn is-sema. Kien qed jaħsad il-frott tal-konverżjoni u l-qdusija li kien żera matul is-snin ta' ħajtu. Fommu lissen kliem ta' ħlewwa u ntilef fit-tbissima kollha mħabba u ferħ. Gabriel kien għadu ma ġiex ordinat saċerdot u huwa mar iltaqa' mas-Sinjur Alla fl-età ta' 24 sena. 6 snin minnhom bħala passjonista, fis-27 ta' frar tal-1862. Ħabib tiegħu, il-Qaddiż Bernard Marija ta' Ġesu, x'ħinra l-mewt qaddisa ta' Gabriel kien stqar. Ilni snin fis-servizz talla, imma Gabriel fi żmien qasir sar qaddis u kellu mewta tant sabiħa u qaddisa. M'hemm imkien imniżżel li Gabriel wettaq xi mirakli f'ħajtu, iżda kien eroj fil-ħajja ta' qdusija. Kif kien jgħid huwa stess? Il-perfezzjoni tagħna ma tiddependix fuq li nagħmlu affarijiet straordinarji, imma li nagħmlu l-affarijiet ordinarji b'imħabba kbira. Ħajtu uriet li kien bniedem qaddis. Sħabu konfermawa. Alla urija lid-dinja u l-Knisja ddikjarata. Kien għalhekk li fl-1920 il-Papa Benedittu XV iddikjarah bħala wieħed mill-qaddisin fis-sema
u għażlu bħala qaddis patrun taż-żgħażagħ. L-eżempju ta' San Gabriel tal-Addolorata eżiż żgħażagħ jenkom biex b'entużjażmu tkunu dixxibli ta' Ġesu. Jgħin lilkom il-morda biex taqdu d-batija tagħkom ma' dik ta' Kristu u jħeġġeġ lilna biex inqedu l-Vanġelu bħala regola fundamentali ta' ħajjitna.